Claudette Buttigieg ma tistax taqbad art bħala kelliem ewlieni tas-saħħa u qed tippersisti f'żbalji bażiċi li permezz tagħhom titfal ġebla fuq saqajja. Bħal meta fraħal ġdid, ilmentat minn post fejn tpoġġiet pazjenta f'Mater Dei. Għaliex binta kienet għall-kura ġo dik il-kamra li semmejt jiena, l-storeroom fil--1 ta' Mater Dei. Li donna nsiet Claudette Buttigieg kien li din is-sala infetħet fi żmien Gvern Nazzjonalista fl-2011 meta hi kienet taħdem fid-Dipartiment tas-Saħħa. Fuq kollox tagħha kien diskors negattiv mimli attakki. Biex ngħidu hekk ġo bejta laburista, u vera. L-uniku diskors pożittiv li kellha kien għal dak li għamel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. L-isptar Mater Dei, ara taħsbu li huwa d-diżastru li jippruvaw ibellawna dan il-gvern ta'. Tajnihom ġojjel ta' sptar. U mela le, hemm il-problemi